Attivisti nazzjonalisti, deputati, kunsilliera u membri ta' kumitati sezzjonali attendew attività tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żonqor, attività li nbidlet f'waħda politika. Il-Partit Nazzjonalista organizza trasport u minn kmieni qabel l-attività il-vannijiet inġabru quddiem gażini nazzjonalisti biex irħowla għaż-Żonqor. Fiż-Żonqor deru jaslu vannijiet li waslu partitarji nazzjonalisti. Ftit li xejn kien hemm persuni li s-soltu jsemmaw leħinhom favur l-ambjent. L-attività bdiet b'mixja sal-post fejn il-kelliema indirizzaw lil dawk preżenti. Fost dawk li mexxew lil ftit xieren preżenti kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u d-deputat nazzjonalista Francis Zammid-Dimek li fl-2002 kien propona miżbla fiż-Żonqor. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil semma l-passat ambjentali tajjeb li għandu l-Partit Nazzjonalista, passat li fih saru biss proġetti bħal impjant ta' riċiklaġġ, impjant ta' dranaġġ u power station. U allura jekk aħna ma tajjeb kollu illi għamilna fil-qasam tal-ambjent meta konna fil-gvern. Fil-waqt li kritika l-post mażula l-proġett tal-American University of Malta, fl-ebda mument ma propona siti alternattivi. L-attività kienet immirata għal persuni kollha ta' rida tajba, iżda lil dawk preżenti Simon Busuttil indirizzhom b'dan il-mod. Fil-waqt li jiena appellajt lilkom bħala nazzjonalisti. Id-deputata laburista Marlene Farrugia wkoll indirizzat l-attività fiż-Żonqor. Qalet li tappoġġja l-investiment ta' 115 miljun euro u esprimiet it-tħassib tagħha dwar l-għażla tas-sit in kwistjoni. Qalet li indirizzat lil dawk preżenti f'isem Malta.